Ashley там луске. Ашта супер, ван алол нам, сайору нав лахбаре. Jina kelli 13 sena kun prraba ta' missieri Malta, kun dejjem nanni fix-shelter u taħt il-ħarrub waħdi, waħdi. Mbagħad meta mort l-Awstralja tajt x'naqra ħabba l-boxing u bdejt meta kelli 26 sena. Jiena darba fis-76 kien għadni fl-aqwa tiegħi tal-boxing. Ġew wieħed qal jeħfru salvu kalora, qalli jitla' mill sija ma' missieri. Qatlu naqam aħnu qalli witla u għamilt ġew serati magħhom. Mbagħad ġejt Malta fis-77 u għamilt sena u nofs nagħni jew mal-qwarna qed tifhem tħarrix tajjeb magħhom qed u komplejt minn. Joe Vella jew kif inhu magħruf l-iktar bħala Joe il-boxer trabba l-Manikata. Huwa emigra lejn l-Awstralja fejn sar champion tal-boxing fl-1976. Imma minn dejjem kellu lana l-qalbu. Hekk kif jinsab Malta fuq vaganza qed jiġi mistieden biex jani. Malta ma taqtax. Għaw iż-żaza, laħqu iż-żaza, anka kitarristi laħqu iż-żaza. Imma l-Awstralja, speċjalment Sydney, naqas fortunat. Sydney hija għamina, kuġin tiegħi Severbo Nonno, Loretto tax-Xewkija, Gianni Segar, Vitor tax-Xara, Elija ta' Nsielem. Insomma, jista' dak niltaqgħu biċċa kbira. Għalkemm fl-Awstralja ġew il-boxer jiltaqa' ma' erba' għannejja oħra ta' nies il-Malti biex ikomplu t-tradizzjoni tal-għana u għalinna li hemm il-biża' li l-interess tal-għana qed imajna. Jgħid li m'hemmx interess fost iż-żgħażagħ Awstraljani daqskemm hawn f'Malta, ma' dan ukollu huwa jinsab ottimist li din it-tradizzjoni Maltija żżid fil-popolarità. Oh, man, oh, my God,